Hemm min jitlef triqtu metaforikament u hemm min jitlifa litteralment. U fil-każ tat-tieni, imnalla jkunu l-mapep. F'din ir-rokna nagħtu ħarsa lejn il-mapep bil-Malti flimkien mal-Professur William Zammit. Malta bħal f'diversi oqsma oħrajn tal-istorja għandna patrimonju rik fejn tidħol il-kartografija, fejn jidħlu il-mapep tal-Gżejjer Maltin ta' Malta u ta' Għawdex. Għandna mapep ta' qabel l-1565 ta' qabel l-assedju, għandek kwantità kbira ta' mapep tal-assedju li qed juru l-assedju l-kbir, u wara l-assedju naturalment għandek baħar ta' materjal il-bini tal-belt, mapep ta' Malta, eccetera. Naturalment, fuq din l-erja sar ħafna xogħol, nafu kollox, le, qatt ma nkunu nafu kollox, imma sar ħafna studju, sar ħafna riċerka, pubblikazzjonijiet tal-ogħla kwalità u tal-ogħla livell minn Dr. Albert Ganado fost oħrajn. Jiġifieri it-tarif tagħna dwar il-mapep Maltin illum laħaq livell tajjeb ħafna. Again, xorta għadna nitalmu, xorta għadna niskopru mapep ġodda, mapep ħafna drabi manuskritti, mapep il-lissibon f'arkivi barra minn Malta. U dawn naturalment, il-mappa hija dokument importanti. Il-mappa turik il-lokalitajiet urbani, il-lokalitajiet rurali, kif żviluppaw, kif inbidlu l-irħula, irħula li m'għadhomx jeżistu, irħula li inaqdu ma' irħula iżjed kbar. Il-network ta' toroq, per eżempju, kif evolva. Jiġifieri il-mappa hija dokument viżiv tal-ikbar importanza. Mhux biss mill-lat strettament ġeografiku, naturalment, meta nitkellmu fuq mapep storiċi, mapep antiki, il-valur tagħhom mhuwiex ġeografiku fis-sens modern tal-kelma, imma huwa storiku. Id-demografija, fejn kellek l-irħula kif qed ngħidu, l-iżvilupp demografiku, eċċetera. Fejn jidħlu mapep Maltin, fis-sens mapep bil-Malti, il-mapep Maltin ma tantx damu, ħanajdu hekk, bħal kull ħaġa oħra bil-Malti. Il-letteratura bil-Malti, il-kidba bil-Malti, il-kartografija bil-Malti damet. Illa li aħna Malta kellek Italjan. Italjan kien il-lingwa tal-kidba, il-lingwa tal-istampar, u allura fil-maġġoranza l-kbira tal-kartografija storika, inti sessib il-mapep bit-Taljan bil-Franċiż. Hemmhekk qegħdin. Matul is-seklu 19, again, meta ħajibda jkollok l-iżvilupp meta għandek il-libertà tal-istampa fl-1839, għandek il-letteratura Maltija bil-mod il-Malti qiegħed jaqbad, dan kien rifless ukoll mod fil-kartografija Maltija. U tibda tiltaqa' ma' mapep ukoll bil-Malti. Anka fil-kuntest lingwistiku Malti, il-mapep għandhom x'joffru. Ħanieħdu anki il-mapep li strettament mhumiex Maltin, fis-sens mhumiex bil-Malti. Imma għandek l-ismijiet tal-postijiet li huma bil-Malti. Kif kienu miktuba l-ismijiet. Again, informazzjoni, ismijiet tarħula illi spiċċaw, illi m'għadhomx jeżistu. Il-mapep mhumiex l-uniku sors għax għandna dokumentazzjoni fejn jissemmew dawn l-irħula illi biż-żmien spiċċaw, biż-żmien m'għadhomx jeżistu. Imma mod għandek dokument illi qed isemmilek raħal. U mod għandek mappa fejn dan il-raħal li spiċċa, dan ir-raħal li m'għadux jeżisti, qiegħed ikun indekat b'mod ċar fejn kien. Jiġifieri, allura hemmhekk għandek din rabta tal-użu tal-Malti, l-ismijiet tal-postijiet, l-ismijiet tal-lokalitajiet, kultant anki laqmijiet ta' areas, jiġifieri f'dal kontest. Apparti mill-li iżjed tard imbagħad fis-seklu 19 se jkollok il-mapep
bit-titlu bil-Malti, ħafna drabi bil-deskrizzjoni dettaljata tkun bil-Malti wkoll. Dak żvilupp li ġie mbagħad matul is-seklu 17. Id-dinja tal-kbar u dik taż-żgħar jiltaqgħu flimkien fil-kotba dwar l-aħwa Demolizz, miktuba minn Claire Azzopardi. Għal din ir-rokna iltqajna ma' Claire sabiex nitkixfu x'nebbaħ il-ħolqien ta' dawn il-karattri u l-avventuri tagħhom. L-aħwa Demolizz, jiġifieri Saver u Claudio Demolizz, huma il-protagonisti ta' triloġija dwarhom stess. Huma żewġ aħwa li għandhom kumpanija ta' twaqqih tal-bini. Il-kumpanija kienet fisem il-missier imut, jikbru taqa' f'idejhom u dawn jiddeċidu li flok jibdew iwaqqgħu il-bini li kraħ biex jibnu bini sabiħ kif kien jagħmel missierhom, jiddeċidu li jibdew iwaqqgħu l-iskejjel. Huma żewġ aħwa imqarbin, meta kienu tfal żgħar kienu mqarbin ħafna, kienet iddejjaqhom l-iskola, jobodu l-iskola, ma jridux jafu bl-iskola. Allura meta jikbru, speċi ta' jkunu qishom iridu jagħmlu kollox biex anka tfal oħra ma jibqgħux imorru skola jew iġalhom ma jħobbux l-iskola bħalma kienu huma. Bil-mod il-mod, Saveru Claudio Demolizz insomma jwaqqgħu l-iskola sabiħa fi Frulli Frilli flimkien ma' Mendi u Wendy, imma it-tfal li għalbidu jieħdu gost mingħajr skola għax danu sabiħ fil-ktieb u jagħmlu ħafna ġranet mingħajr ma jmorru l-iskola għalbidu kollox wartu żgħar, ma tibdew jiddejqu. U jibdew jirrealizzaw li, okej, kemm ħaddum mingħajr skola, kemm ħaddum ma tmurx titgħallem, kemm ħaddum tilab bil-kompjuter, kemm ħaddum toqgħod id-dar. U bil-mod il-mod jibdew jiffurmaw klikek. U f'dawn il-klikek jibdew jaraw ukoll kif sejjer terġa' tinbena l-iskola tagħhom, x'għandhom jagħmlu biex terġa' tinbena l-iskola tagħhom, mela jibdew bil-protesti, jidħlu fil-fond tal-problema ħajaraw min waqqa l-iskola u għaliex, x'kienu l-intenzjonijiet tagħhom u jiskopru li fil-fatt kienu l-aħwa Demolizz u li l-għan tagħhom kien li waqgħu l-iskola u jieqfu hemm ma jerġgħux jibnu għamil ġdid. Kuku! Fis-6:09 nieqes sekondi kien idoq l-iżverja li jienu Saver Demolizz kien jiftaħ għajnejh it-tnejn bħal dak il-ġukarell mejjed li hekk kif tagħtih il-ħabel iqum f'salt. Kien bil-qeda fuq is-sodda b'daru dritt daqs tulipan u jtajjar il-barnuża rrigata pompom abjad minn quddiem wiċċu. Imbagħad kien ineħħi l-kutri l-ħoxnin minn fuq riġlejh, joħroġ saqajh miksija suf iswed innuklat mis-sodda, jistejra subajh ta' saqajh bidwiefer maħmuġin u mawġin il-ġewwa qishom bebbu xrieqed, iġebbet idejh il-fuq sa ma jmiss is-saqaf tas-sodda, jitfewwaq tfewwieqa riħa tekel tal-ġurnata ta' qabel li tried dar u jaqbes il-barra mis-sodda. Meta bdejt nagħllem, jiġifieri fl-1999, kont nagħllem fi-skola tal-bniet li kien jisimha Sir Luigi Preziosi. Illum l-iskola sabiħa ħafna tal-isport. Imma meta jien dħalt f'din l-iskola l-ewwel darba, minkejja li kif imqasma hija mqasma tas-sew sabiħ, kienet qisha ta' biċċiet, ma kienx qed isir renovar tal-klassijiet, kienet skola li ma tantx kienet nadifa, anzi kienet pjuttost maħmuġa, jekk jien naf jekk titkisser tieqa ma titranġax, kien hemm ħafna bart fiha, niftakar il-boards kienu għadhom biċ-ċok, meta kważi kull skola oħra kienu diġà bil-whiteboards. Insomma, u minn hemm bdiet ġejja din l-idea ta' renovar tal-iskejjel, ħanajtek. Huwa importanti li t-tfal jiltaqgħu ma' karattri ribelli. Roald Dahl kellu ħafna karattri ribelli. Il-kodba bħal daw ġew influenzati ħafna minn Roald Dahl, minn Andy Stanton, minn kittiba oħra li l-protagonisti jkunu ribelli, għaliex ma jistax ikun li it-tfal fis-soċjetà tagħna jibqgħu dejjem passivi, ma jistax ikun li qed jaraw id-dinja taqa' madwarhom u ma jgħidu xejn u kollox okej u kollox jibqa' dej jew ngħidu hija mhux xorta. Is-saħ li hemm
U din ir-ribellioni f'dawn it-tfal protagonisti f'dawn il-kodba nħoss li tista' tħeġġeġ, tista' hekk tixpruna l-tfal tagħna li ma jaċċettawx kollox kif inhu eżatt. Sewa li jistaqsu, li jaraw li jekk hemm xi ħaġa ħażina jitkellmu dwarha, jaraw kif jistgħu jibdluha. Storikament, pajjiżna mess ma' diversi kulturi, fosthom ma' kulturi Spanjoli. Għarrokna li jmiss, se niltaqgħu ma' Simon Salafia sabiex niddiskutu l-possibilità li l-Katalan influwenza l-Malti b'xi kelmiet. Il-Katalan huwa differenti mill-Ispanjol għaliex aħna l-ewwel kuntatt ma' lingwa ħanejdu hekk mill-Peninsula Iberika kien il-Katalan, ma kienx l-Ispanjol. U dan ġara għaliex dak iż-żmien Katalunja kienet taħt ir-renju ta' Aragona u Aragona kellha il-żewġ bliet importanti taħta, speċjalment Barcellona u Valencia, illi minn hemmhekk minn Barcellona l-iktar beda l-kuntatt mal-Katalan. Ovvjament l-ewwel kuntatt beda għax il-Katalan istabbilixxew ruħhom ġewwa Sqallija. Meta il-Katalani ġew Malta li nafu żgur huwa illi il-kmandant Roger de Lauria ħalla 300 soldat Katalan f'Malta. 200 minnhom fil-Kastru Maris, il-Birgu, u 100 soldat fil-Ċittadella jew fil-Kastell Tawdex. Ovvjament dak iż-żmien kien diġà beda l-kuntatt mal-Isqalli u għalhekk kliem Katalan seta' beda dieħel fil-Malti kemm direttament għax beda dieħel fl-Isqalli u kemm indirettament għax mill-Isqalli mbagħad ġie adattat għal Malti. Kliem Katalan illi jeżisti fil-lingwa Maltija m'għandniex ħafna, però nistgħu nsemmu tnejn li żgur huma mill-Katalan. Għandna espressjonijiet bħal wiċċ imbwiċċ, ras imbras u rieħ imbrieħ. Il-kelma imb ġejja ovvjament mill-Katalan amb li tfisser ma, ras ma ras, wiċċ ma wiċċ, u għandna l-espressjonijiet ukoll li għandhom x'jaqsmu mal-irrieħat bħal ma ngħidu rieħ impoppa, jiġifieri rieħ mal-poppa u rieħ impruwa. Kelma oħra li fl-opinjoni tiegħi hemm probabilità kbira li ġejja mill-Katalan hija l-kelma tronġa, għax bil-Katalan tronġa tfisser larinġa, ġifieri tfisser il-kulur. Orange ukoll kif ngħidu bl-Ingliż, u ovvjament aħna għandna espressjoni antika fil-Malti fuq ħrafa msemmija minn Manuel Magri li hija t-tronġiet mewwija. Il-fatt li għandna kelma antika mewwija dik turik il-qedem tal-kelma tronġa. Ma nafux jekk dak iż-żmien tronġa ma kienx tfisser larinġa jew ma tfissirx kif illum bidlet it-tifsira tagħha li tfisser citron fruit. Il-kriterji li użajt fir-riċerka tiegħi biex nistabbilixxi jekk hix kelma ġejja mill-Katalan jew le kienu tlieta. L-ewwel kriterju huwa l-uniċità, jiġifieri jekk hemm kelma li teżisti fil-Malti u teżisti biss fil-Katalan li tixxiebaħ bl-istess tifsira, dak ovvjament juri illi dil kelma ġejja mill-Katalan. Bħal tronġa pereżempju, bħal il-kelma amb li semmejt, għax dawk il-kelmiet la tronġa, la teżisti fl-Isqalli, la teżisti fit-Taljan, laqas teżisti fl-Ispanjol. It-tieni kriterju huwa il-kriterju jinsejjaħtu il-produttività semitika. Jiġifieri, iktar ma kelma daħlet fil-Malti fera bikrija fi żmien bikri, iktar kellha il-possibilità li tipproduċi b'mod semitiku iktar kliem. U allura issib ħafna kliem bħal serb, pereżempju, li bil-Katalan huwa serb, bħal mattu jien bil-Malti, imma bl-Isqalli huwa serpi. Imma li nafu żgur huwa li daħlet fażi kmieni għax minn dik il-kelma serb
Prattikament tant ifforma kliem bħal verb serreb, imserreb, serpa, srieb, srejjeb id-diminuttiv semitiku illi żgur daħlet fera bikrija. U t-tielet kriterju huwa daqsxejn iktar komplikat meta jkun hemm xi forom grammatikali li huma semitiċi bħal plural miksur li huma rari ħafna. Pereżempju aħna fil-Malti għandna plurali rari ħafna li huma bħal bnadi, inħawi. X'nifhmu bil-kelma toponomastika? Kif tiġi mistħarġa u għaliex nistudjawha? It-tim tagħna ltaqa' ma' Alex Camilleri, riċerkatur li ħadem fil-qasam tat-toponomastika, sabiex jitkixxef aktar dwar dan it-tip ta' studju. Toponomastika hija l-istudju tal-ismijiet tal-postijiet u anke l-istejjer jew storja li jkun hemm marbuta magħhom. Deskrizzjoni tal-post jew kultant anki ġrajiet marbutin miegħu. Hemm dawk li huma tradizzjoni orali ngħidula, ġifieri fejn dat-tarif jgħaddi bil-fom minn ġenerazzjoni għall-oħra u fejn allura l-informazzjoni tinkiseb direttament minn nies tal-post, hemm ukoll is-sorsi miktubin. Sorsi miktubin insibu fost oħrajn mapep antiki, insibu wkoll kitbiet antiki jew anke inqas antiki minn hekk fejn isemmu proprju daw id-dettalji u jiddokumentawhom. Għandna ismijiet ta' postijiet, toponimi, li huma forsi sempliċi, huma qegħdin jiddeskrivu pereżempju l-forma tal-art. Eżempju ovvju tagħha għandna pereżempju fil-viċin tagħna, il-ħnejja, dik li nafuha b'mod ormai kummerċjali ta' Blu Grotto li qiegħda tirrakkonta l-forma tal-blat hemmhekk. Hemm oħrajn illi jtgħidulna xi ħaġa dwar xi ġrajja storika jew leġġendarja, pereżempju n-naħa tar-Labsi għandna jekk il-post fejn isibuh bħala Ereq Miżum pereżempju. Għawdex fid-Dwejra hemm il-ħofra tal-Bidwin fejn hemm leġġenda wkoll simili fl-inħawi fejn kienet it-tieqa ta' Dwejra. Hemm uħud, semmejt it-tieqa ta' Dwejra pereżempju, dwar kif kienet il-forma tal-art, jiġifieri naħseb kif ħafna minna jiftakru sa ftit ilu kien hemm forma partikolari tal-blat hemmhekk, illum m'għadix teżisti, però l-isem tal-post hemmhekk għadu. Hemm pereżempju wkoll dettalji oħrajn tal-post, ħabta pereżempju ismijiet tas-sikek jew tal-iskollijiet, ħafna drabi jkunu msemmijin għal xi tip ta' ħut pereżempju li jagħmel ċertu abbondanza hemmhekk u li allura jkun magħruf pjuttost bħas-sajjieda. Hemm diversi minnhom ġifieri u marbutin magħhom ukoll drawwiet tal-lokal ukoll. Fit-toponomastika hemm aspett ieħor interessanti li nsibu diversi kliem Malti illi kien jintuża fl-modi u llum il-ġurnata ħafna minni saqqas biss jafu li jeżisti dal-kliem u li nsibuhom għadhom anke ħajjin fl-ismijiet tal-postijiet. Naf pereżempju jiġini f'moħħi kemmuna il-ponta tal-Imnieri. X'inhuma l-Imnieri? Huwa plural tal-kelma mnara. Illum anke l-kelma mnara kważi qed tintesa' mnara ġifieri fejn kien ikun hemm anke d-dawl, kien ikun hemm xi mużbieħ taż-żejt jixal fiha. Imnieri l-plural tagħha. U dil-ponta jisimha hekk proprju xi hija biċċa art ħirġa l-barra fuq il-baħar, b'sikka wkoll ħdejha u li allura kellha anke ċertu importanza. Eżempju ieħor fejn ġieli nsibu ismijiet bħal huma l-Awejna. Awejna hija għajn żgħira, diminuttiv ta' għajn. Ġifri hemmhekk dak it-toponimu minnu nnifsu qed jispjegalek proprju fejn hemmhekk għandek ħafna drabi xi ċarċira żgħira ta' ilma ħireġ minn ġol blat. Naf pereżempju ġieli ssib post fejn għandek l-Awajra, x'inhu Awajra l-istess. Awajra huwa qar żgħir. U l-istess issib illi ħafna drabi jkollok xi qar żgħir mal-baħar f'post bħal da. Għandna diversi postijiet ukoll, kemm Malta, kemm Fawdex u saħansitra f'Kemmuna fejn issib il-kelma il-Mixta. Għandna wit il-Mixta f'Benajsa, għandna l-Mixta f'Kemmuna. Mixta hija nom minn mat ġej ġifier mill-istess tal-kelma xita jew xitwa u fil-fatt indika post li fejn joffri il-ken mill-elementi. U ħafna drabi nsibu propju hemmhekk xi għar kenni fejn propju jipprovdi dat-tip ta' ken. Eżempji oħrajn, minnhom anke lokalizzati. Naf pereżempju n-naħat insibuha kważi biss in-naħat ta' Marsa Xlokk u tax-Xajra l-kelma kalanka pereżempju. Kalanka li hija diminuttiv ta' qala, insomma ġejja ġifri mit-Taljan, tfisser bajja żgħira u huwa isem li nsibu f'dawn naħat, Dellimara l-iktar u n-naħat tax-Xajra u l-Kalkara.
Il-qaritona tlaqqa żewġ kelmiet flimkien, il-qari u l-maratona. F'din ir-rokna se nagħtu titwila lill-qaritona li fost l-oħrajn tittella bl-għajnuna tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Ir-Readathon wellidniha flimkien mal-Aġenzija tal-Litterizmu, Nazzjonali tal-Litterizmu, 5 snin ilu, u l-iskop kien li l-ewwel nett inħeġġu l-itfal tagħna jaqraw, jiġifieri tfal fuq livell primarju, jiġifieri tħeġġu u jrabbu l-imħabba l-ktieb, naturalment bl-iskop ukoll għaliex il-qari huwa marbut mal-kapaċità li tkun litterat u tkabbar dik il-ħila. Imma ukoll irbatna il-qaritona nazzjonali ma' valur importanti ħafna, il-valur li aħna naħsbu f'ħadd ieħor. U allura xtaqna li bis-saħħa tal-qari u allura da tħeġġiġ għall-ktieb għall-imħabba biex it-tfal ikollhom l-imħabba l-ktieb ukoll fl-istess waqt mill-flus li jiġbru waqt li qed jaqraw, dawk il-flus imorru biex jgħinu lil-tfal oħra bħalhom li għandhom bżonn equipment speċjalizzat biex huma jaċċessaw għall-informazzjoni biex jaqraw u għall-istudji tagħhom. Bħala parti mill-qaritona, l-ambaxxaturi tal-qari tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu ħajkunu qed iżuru xi skejjel u hemmhekk issir attività fejn jaqraw u jirrakkuntaw stejjer lit-tfal u jiddiskutu magħhom il-karattri, is-sitwazzjonijiet, id-deskrizzjonijiet li jkun hemm fl-istess storja. Imma wkoll minħabba propju din il-qaritona ħajkunu qegħdin iħeġġu lit-tfal biex jaqraw ħafna iktar mill qegħdin jaqraw bħalissa u jiġbru fondi biex ikunu jistgħu jinxtara apparat apposta għal tfal li għandhom bżonnijiet partikolari. Bħalissa qegħdin indirizzaw il-fondi tagħna għal tfal li għandhom diffikultà minħabba l-awtiżmu. Din is-sena naturalment ħadna gost għax sajna fit-tnedija ikollna wkoll it-tfal magħna. Kontlarju ta' sentejn l-għaddew minħabba l-pandemija. Il-kollaborazzjoni li żviluppajna mal-Malta Public Transport, jiġifieri il-Malta Trust Foundation u l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, tatna l-opportunità li t-tfal mill-Iskola Primarja tal-Marsa li permezz ta' Sur Norbert Pulis li huwa s-Sur Mastemmek u l-Kulleġġ San George Breka setgħu jiġu propju għat-tnedija fl-uffiċini tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. U allura l-Malta Public Transport li rrepjat propju xarabank marbuta dedikata lill-Readathon nazzjonali, l-qaritona nazzjonali, morna flimkien għal din t-tnedija. Ġifieri kienet ħaġa vera ħelwa, speċjali, ma konniex qaqqas qabel il-pandemija qatta minna u din is-sena allura minnija. U mbagħad naturalment il-fatt li kien hemm it-tfal waqt it-tnedija u allura kien hemm manka l-qari tal-istejjer kienet xi ħaġa li dejjem tkun iktar speċjali għax l-aħħar mill-aħħar din hija inizjattiva li hija marbuta ma' tfal, għat-tfal u ma' tfal, ġifieri mhix xi ħaġa li qed niddettaw aħna bħala adulti u t-tfal sempliċement jaċċettawha. Imma hija inizjattiva li l-Malta Trust Foundation mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tagħmel ma' tfal u għat-tfal. Dawk kollha li jixtiequ jieħdu sehem kull m'għandhom jagħmlu huwa jew li jċemplu n-numru tat-telefon tal-Aġenzija 2598 3324 2598 3324 jew inkella jibgħatu ittra elettronika fl-indirizz elettroniku nla@ilearn.edu.mt. U hekk ikunu jistgħu jissieħbu jirċievu l-fuljett uffiċjali mingħand l-Aġenzija biex jipparteċipaw fil-qaritona nazzjonali. L-ambaxxaturi tal-qari li ħajkunu qegħdin iżuru l-iskejjel biex jippromovu l-qaritona huma Xavier Darmanin, ex-goalkeeper ta' Malta, u żewġ ex-plejers internazzjonali ta' Malta li huma Karmel Busuttil u Gilbert Aġus. Magħhom imbagħad se jingħaqdu ambaxxaturi oħra li qegħdin ukoll f'din l-inizjattiva bħal Kate Demikoli u Nicole Vella li kienu wkoll fit-tnedija u dawn ħajkunu qegħdin jaqraw stejjer li tfal fl-iskejjel li japplikaw biex jieħdu sehem fil-qaritona. Jiena nixtieq nappella lill-tfal jitħeġġu biex iħobbu l-ktieb u għal din l-qaritona nazzjonali jagħmlu ħilithom jaqraw kemm jifilħu imma wkoll jaħsbu li hemm tfal oħra li għandhom bżonn l-għajnuna tagħhom u tagħna biex nixtrulhom dawk il-devices speċjali ħalli jkunu jistgħu bħalhom jaqraw, jaċċessaw l-informazzjoni u jkomplu jistudjaw. Jiena nħeġġeġ il-ġenituri
biex dejjem iħeġġu l-uliedhom li l-qari huwa importanti f'ħajjithom huwa jingħidlu ċ-ċavetta. Iċ-ċavetta l-aktar studju għall-iktar informazzjoni għall-akkwist ta' aktar erf. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.